Proċess ta' separazzjoni wassal lill-om ta' 3 tfal biex tgħix f'roqqa ta' garaxx, l-unika roqqa fejn dan il-garaxx mhux okkupat mill-vetturi. Imdawra minn boros fuq boros mimlija ħwejjeġ u affarijiet personali, flimkien magħha jgħixu 3 ulieda, wieħed minnhom taħt l-età. Din il-mara u 3 ulieda spiċċaw mixħuta fuq biċċiet ta' sofan maquda flimkien biex jorqdu. Spjegant li titfa' kemm għandhom kutri biex tipprova kemm tista' li ma jħossux il-partijiet differenti tas-sufan taħt darhom, iżda minkejja dan filgħodu xorta jqumu mkissrin. Naqdu 4 fija. U dispjegat li ovvjament it-tfal mhumiex żgħar laqqas. Żgħar, kbar. Kif jirnexxielkom? Ma laħaqniex mal-kera u kellu t-tifel kellu garaxx u spiċċajna lok barra. Magħhom ukoll tgħix mart wieħed minn ulied din il-mara b'żewġ titfal tagħhom, wieħed ta' sentejn u ieħor ta' xahar u nofs li jispiċċaw jorqdu fuq saqqu mixħut mal-art. Qabel spiċċat f'din is-sitwazzjoni, din il-mara kienet tgħix fil-kumdità miż-żewġa lil raġel sinjur li madankollu beda jieħu sehem f'diversi illegalitajiet u saħansitra jaqlibiela. Ma setgħetx tissapporti aktar din is-sitwazzjoni, iddeċidiet li tħalli kollox warajha u fl-istess waqt li tipprova tlaħħaq ma' kirja ta' appartament bdiet proċess legali biex irnexxielha tieħu l-kustodja ta' wlieda u toħroġhom minn triq li kienet se twassalhom fl-inkwiet mal-ġustizzja minħabba missierhom. Qegħdin ngħixu ġo garaxx, kont qabel nikrifiq, konna gvernix, ma sejmx ilħqu mal-kera. Kif tagħmlu biex tieklu, biex tinħasslu, biex taħsel ħwejjeġ? Biex naħsel ħwejjeġ immur għand il-ġirien, nafhom, u biex neħaslu għandna biċċa xawer. Taħdem il-ftit li tista' għal raġunijiet personali, din il-mara sfortunatament tgħid ukoll li mhux l-ewwel darba li kellha ħsibijiet koroħ illi teħles minn din is-sitwazzjoni illi tinsab fiha. Ħafna diffiċli. Isek qiegħda f'infernu, ma sax laħqna xejn. Tittaħdem, x'ma tgħix. X'tixtieq inti? Għal-biċċa kamra u ngħidu noqogħdu naqashom mhux kif qegħdin. Din l-istorja tasal biss l-għada li Net News iltaqa' ma' każ ieħor simili, din id-darba mara li ħarbet minn dara wara snin ta' abbuż u vjolenza domestika u spiċċat tgħix f'garaxx taħt l-art. Ġisem basement garaxx ta' karozza waħda, fih in-neċessitajiet iwa ma kollox limitat. Kif spiċċajt hawnhekk? Il-kirjiet jiena għaddejja minn separazzjoni u l-kirjiet huma enormi, esaġerat. Tistax taqbad 900 paga u tħallas 700 kera? Impossibbli. Fil-każ ta' din il-mara ma tistax issajjar fost sħana qawwija u mdita u moffa ma' kullimkien. Trid iżomma luq bil-forsu. Inkella xorta tintela kollok nemus. Sħan enormi, tinsix li qiegħda ġo x'imkien kullimkien magħluq. Moffa, esaġerat. Ġifieri ma tantx għandek alternattivi fejn x'tagħmel. Is-sajjar ma tistax, mela hawnhekk tista' ssajjar ħatorqod ġurriħa tat-tissier stess biex tinħasel tispiċċa taħsel kull taħsel l-art għax inkella ħatoħroġ barra. Fimt l-affarijiet ma tistax tgħix pratikament laqqas ventilation ta' xejn. Kull jum timsaħ il-moffa, kull jum timsaħ l-umdita.